Satejn qabel mal-koordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista Jean Pierre Debono qal li mhux se jaċċetta s-siġġu parlamentari. Il-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil u d-deputat nazzjonalista Għawdxin qabdu żewġ votanti Għawdxin sabiex jipprezentaw protest ġudizzjarju fil-konfront tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Puli. Dan sabiex iwaqfu lil Jean Pierre Debono milli jieħu s-siġġu parlamentari ta' David Stellini li ġie għalet minn Għawdex. Tard il-ħadd filgħaxija Mark Sammut li rreżenja mill-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista akkuża lil Jean Pierre Debono b'qerq u qallu li saraq is-siġġu parlamentari lil Għawdex. Sammut qal li l-eks deputat nazzjonalista David Stellini u t-teżorier tal-Partit Nazzjonalista David Camilleri ma kellhomx dritt jivvutaw fl-eżekuttiv dwar l-għażla ta' min se jieħu s-siġġu parlamentari bejn Jean Pierre Debono u Kevin Kutajjar li kellu l-appoġġ tal-fazzjoni ta' Busuttil. Ma Sammut ingħaqad id-deputat nazzjonalista Jean Pierre li akkuża lil Jean Pierre Debono li babbas il-lista tal-membri tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex jieħu s-siġġu parlamentari ta' Stellini. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista qalu ma' One News li l-lista ġiet imbabsa ftit tal-ħin qabel mal-Partit Nazzjonalista se jaħlaq tal-eżekuttiv għas-Sibt biex jiddeċiedu dwar is-siġġu ta' Stellini. One News għandu fideħ ritratt tas-sistema tal-Partit Nazzjonalista li turi li Jean Pierre Debono daħħal lil David Stellini u lil Camilleri f'din il-lista l-ħamis fl-10 u 22 ta' filgħodu. Malli għamel din il-manuvra l-Partit Nazzjonalista se jaħlaq tal-eżekuttiv biex il-membri jivvutaw għal Debono jew għal kandidat nazzjonalista Kevin Kutajjar. Jean Pierre Debono kiseb 42 vot, żewġ voti aktar minn Kutajjar li kiseb 40 vot. Jean kiteb daħqu b'eżekuttiv, taw vot li ma kellux jett. Rridu jisirqu s-siġġu ta' Kevin Kutajjar bi frodi. Dawn mhux nazzjonalisti, għajb. Għandkom il-wiċċ tajdu li ħatmu ikbar mill-partit. Għandkom il-wiċċ titkellmu fuq l-establishment. Barra. #dawn mhux nazzjonalisti. B'reazzjoni għall-akkużi li saru kontrih, Jean Pierre Debono ħareġ jakkuża lil Mark Sammut b'qerq. Il-persuna li tqarraq f'dan kollu huwa Mark Sammut li sal-bieraħ kien l-uffiċjal responsabbli mill-Kumitat Eżekuttiv u min ikun fil-listi tal-vot. Mark Sammut jaf li qabel bdiet il-laqa staqsini għall-lista u l-affarijiet marbuta mal-elezzjoni u jiena weġibtu li ma kellix naqsam xejn mal-listi u mal-preparazzjoni għal din l-elezzjoni peress li kont se nkun involut direttament fiha jien. Mark Sammut jaf li l-lista ma ħadix minn għandi u li ma kompiljajtx il-lista, allura kellu jkunu li mexxa l-elezzjoni li jara l-lista li kellu fideh ikorretta aġġornata mal-istatut. Mark Sammut mexxa kemm il-laqa kif ukoll l-elezzjoni kienu li għajat l-ismiet tal-persuni wieħed biex jivvutaw. Mark Sammut jaf dan kollu u jaf li dan li qed ngħid jien mhux xejn għajn il-verità. Kiteb ukoll Kevin Kutajjar li qal li talab lis-Segretarju Ġenerali Puli jinvestiga dawn l-allegazzjonijiet. Sabiex wara lejl ta' nkwiet u ġlied bejn il-fazzjoni ta' Delija u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil qabdu żewġ votanti Għawdxin, Daniel Cilja u Mariella Merċieqa, żewġ persuni qrib il-grupp tal-Occupy Justice li fetħu protest ġudizzjarju kontra l-Partit Nazzjonalista. U ma talbu l-Qorti sabiex tinvestiga l-irregolaritajiet fl-elezzjoni tal-eżekuttiv li saret nhar is-Sibt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.